te confrontai con altri, la intenta fare il trofeo. Min erba partit ta' kampjonat tal-istaġun jimsu għallet ta' Repul Mejn kull wieħed bil-Veltin jibbu kol il-Super Cup li tiftaħ l-istaġun meta qerbu li l-ħibs li ta' wieħed. Bidem maġi. Tinjid l-ħu trofi u 21 darba bejniethom tnax il-belt tista' ħaġa ġdid. Ħajbern jinżumma l-holders wara li fil-finali tas-sena l-oħra qerbu lill-qormit li ta' wieħed. Fil-fatt is-sena jista' jkollha propju repetizzjoni ta' dik il-finali dak il-każ kun il-tielet darba l-qormi ferma staġuni. Id-darba jkunu jitama u li ġibuha żewġ wara l-ħarġu tal-lieva anke fl-okkażjoni l-oħra. Għalija atlantik kollu tim tal-ewwel.